L-għodwa tajba, nilqakom għal-Quddisa tal-lum il-ħamis 23 ta' Diċembru, immexxija minn Dun Ruben Gawċi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Jew narfu l-preżenza ta' Alla, aħna nħejju ruħna. F'dan iż-żmien tant sabiħ ta' preparazzjoni għall-ċelebrazzjoni ta' twelid tal-Iben ta' Alla li sar bniedem bħalna f'kollox minn barra fid-dnub. It-twelid ta' Ġesu. U għalhekk jew narfu l-preżenza sabiħa ta' Alla, jew niggustaw dil-preżenza ta' Alla u jew nilqgħu l-ħnina tiegħu. Aħna nistqarru in-noqqasijiet id-dnubiet tagħna, għalhekk jew narfu id-dnubiet tagħna biex nħejju ruħna din iċ-ċelebrazzjoni qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dinibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, billi ħallejt dmirijieti, tija tiegħi, l-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Mqadsa Marija dejjem Verġini, l-anġli u qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfirna d-dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox. Issa li jisqal festa ta' twelid ta' ibnek bħala bniedem, aħna għaddejja tiegħek bla ma jistħoq ilna nitolbuk li iħenna lina il-verb tiegħek li joġbu isir bniedem minn Marja Verġini u għammar fostna. Ġesu, Kristu Sidna, li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu, Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Malakija. Dan jgħid il-mulej Alla. Araw, jiena se nibgħat il-messaġġier tiegħi biex iħejji triq. U minnu fih jidħol fit-tempju tiegħu is-sit li intom qegħdin tfittxu u l-anġlu tal-patt li intom tixtiequ. Araw ġej, jgħid il-mulej tal-eżerċti. Imma min se jissapporti l-jum tal-miġġja tiegħu u min hu li se jieqaf meta jidher? Għax hu bħal nar ta' wieħed li jsaffi u bħal sapun tal-ħassiela u joqgħod isaffi u jnaddaf fil-fidda u jnaddaf l-uliet Levi u jsaffihom bħad-deheb u l-fidda u huma jsiru għall-mulej nies li jagħmlu l-offerta bis-sewwa. U tibda toġbu lill-mulej l-offerta ta' Ġuda u ta' Ġerusalemm bħal dari bħal fis-snin li moddija. Ara, jiena nibatilkom l-Elija l-profeta qabel ma jasal jum il-mulej u jum il-biża' u jdawwar qalb il-missirijiet lejn uliedhom u qalb l-ulied lejn missirijiethom li ma niġix naħbad tal-art u nħalliha tinqered. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajli l-Alla. Erfaw raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Erfaw raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Triqatek mulej għarrafni,
il-modijiet tiegħek għallimni, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni, għax int Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Tajjeb u sewwa l-mulej għalhekk juri triqtu lil ħatja, imexxi l-imsejkna fis-sewwa, jgħallem lil fqajrin it-triq tiegħu. Erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Il-modijiet tal-mulej kollhom tjieba u fedeltà għal min iħares il-patt u l-liġijiet tiegħu, mitħla l-mulej ta' dawk li jibżgħu minnu, lilhom jarraf il-patt tiegħu. Erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. O Emanuel, Sultan tagħna li tajtna liġi, ejja u salvana, mulej Alla tagħna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Eliżabetta għalqilha iż-żmien biex teħles u kellha tifel. Il-ġirien u qrabata semgħu li l-mulej wara ħniena kbira magħha u marru jifirħu magħha. Meta imbagħad fi 8 jum ġew biex jagħmlu ċirkonċiżjoni lit-tifel, rridu jsemmuh Zakkarija għal-missieru. Imma qabżet ommu u qalet, le, iżda Ġwanni jkun jismu. Qalula, ma hemm ħadd li jismu hekk fost qrabatek. Imbagħad bdew jistaqsu bis-sinjali lill-missieru x'jiet isemmih. U talabhom xi ħaġa fuq ix-xikteb u kiteb hekk. Ismu huwa Ġwanni. U kulħadd baqa' mistaġeb. Dak il-ħin stess Zakkarija infetaħlu fommu, il-sienu inħall u beda jitkellem u jfaħħar lil Alla. U l-ġirien tagħhom il-koll qabadhom il-biża' u bdew ixandru dawn il-ġarjiet kollha mal-għoljiet kollha tal-ludija u kull min kien jismagħhom kien iżommhom f'qalbu u jgħid, mela x'għad ikun dan it-tifel? U tassew id il-mulej kienet miegħu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Fl-ewwel qari smajna dil-mistoqsija, imma min se jissapporti il-jum tal-miġja tiegħu? Li tissapporti tfisser li tibqa'. Tissapporti tfisser tibqa' hemm anke xi drabi tieħu paċenzja. Issa ovvjament inti li qiegħed tarana u tismana, inti għandek għażla. Inti għandek għażla jekk tibqa' hemm jew kellha titlaqx. Inti għandek ir-rieda tiegħek ara l-blat jew xi fjura jew xi pjanta. M'għandix rieda, m'għandix għażla, minti għandek, jiena għandi. U allura il-mulej għal xiex jixtieqna hemm, għal xiex qiegħed jgħidilna ħadd issapporti il-jum il-miġja tiegħu, jum il-mulej. U għalhekk il-mulej li jrid jarafna iktar l-identità tagħna, jarafna iktar minn aħna. Aħna għalkemm niftaħru bid-dinjità tagħna u magħna, imma min-naħa l-oħra mbagħad faċli ħafna naħarbu minnha. U Alla sar bniedem biex jammar fostna, Alla sar bniedem biex lilek u lili, lilna bħala komunità jarafna minn aħna. Aħna bħala l-ulied maħbubin tiegħu. Alla illi jħenna lina. Il-mulej Alla li jfakkarna lan ta' ħajjitna. Illi anke kif kiteb Sant Ignazju ta' Loyola,
Il-bniedem maħluq biex ifaħħar lill-Alla, jaqdi lill-Alla, biex bekk isalva ruħu. U kull ħaġa maħluqa li hija għall-bniedem qiegħda hemmhekk sabiex tgħinu jilħaq dan l-iskop. U allura kull ħaġa li ma tgħinx lill-bniedem, ma tgħinx biex jasal biex jingħaqad ma' Alla, biex ikun maqut ma' Alla, biex jaraf din l-identità sabiħa ta' li Alla jagħtina, għandna nwarbuha. U għalhekk ejjew nissapportu lil Mulej li jnaddafna bil-ħnina tiegħu. Ġwanni kif jixjed ukoll l-isem tiegħu Alla li jħenn u Alla jħenna lina. Alla jnaddafna. Bħalma xi ħadd li jnaddaf biċċa fid-dem kellha biċċa xi għax faċli ħafna nimtlew bil-ħmieġ, faċli ħafna nimtlew bil-imbarazz. U mbagħad jasal moment fejn il-kamra li konna nimlew imbarazz, jasal moment fejn jew joqgħod l-imbarazz fil-kamra, jew se ngħixu aħna fil-kamra. U allura ejjew nħallu l-Mulej inaddafna bil-imħabba, bil-ħniena. Ħalli bekk nibqgħu miegħu u nkoll inkabru dak ir-relazzjonijiet illi qed jgħinuna jaqduna iktar mal-Mulej. U bekk nissapportu verament il-jum sabiħ tal-miġġja tiegħu. Sperati mill-kelma tal-Mulej issa wkoll inresqu it-talbiet tagħna. Nitolbuk Mulej għall-Knisja kollha, għall-poplu magħżul tiegħek, għall-lajċi kollha, għas-saċerdoti, għad-djakni, għall-isqfijiet, għall-Papa. Hekk sabiex bħala komunità dejjem aktar niġdu għall-imħabba kbira li inti għandek għall-bnedmin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għall-edukaturi kollha, l-ewnet għall-ġenituri, għal dak kollha li jaħdmu fl-iskejjel, għal dawk li jaħdmu f'ambjenti differenti li għandhom responsabilità ta' edukaturi, sabiex bl-eżempju ikomplu jgħinu lil xulxin u lill-istudenti, l-tfal, iż-żgħażagħ, l-adulti, sabiex jażlu dejjem li jgħixu skont l-għan tal-ħajja illi inti torina Mulej. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għal-morda kollha, speċjalment dak kollha li jinsabu waħidhom. Mulej jipprovdilhom il-fejqan tiegħek u persuni, anzi lilna stess, sabiex li naqdu ma' dawn ħutna li għaddejjin minn dan iż-żmien diffiċli. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għal-paċi fil-familji tagħna, fil-parroċċi tagħna, fil-pajjiż tagħna, fid-dinja. Mulej għenna sabiex nażlu dejjem il-verità, l-imħabba, il-ġustizzja u l-libertà vera. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għalina l-koll li għandna tip jew ieħor ta' responsabilità f'pajjiżna, fil-familji tagħna, fuq ix-xogħol tagħna. Mulej għenna nasa biex narfu din ir-responsabilità li għandna, naċċettawha, nilqawha u ngħixuha billi nażlu it-tajjeb mill-ħażin. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk għal-mejtin kollha, l-irwieħ tal-mejtin kollha, sabiex Mulej tagħtihom il-glorja tal-ġenna. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Issa nistiednek sabiex f'qalbek tressaq it-talba tiegħek lil Mulej. Grazzi Mulej tal-li tilqat tal-tana, tal-li timlina bl-ispiritu tiegħek u tgħinna ngħixu bil-qawwa tiegħek sabiex verament nerfgħu rasna għax il-fidwa tagħna hi fil-qrib. U dan nitolbulek Missieħ bi Kristus Sidna. Amen.
Jitolbu ħuti sabiex dan is-sagrifiċċju tagħna jkun joġob lil Alla, il-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Il-qamulej bħala tpattija sħiħa din l-offerta li biha natuk qima perfetta biex niċċelebraw f'fema safja it-twelid tal-feddej tagħna fid-dinja bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u x'jaq tas-sew mulej, missier qadis. Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna. Aħna nfaħrukom berkukom nigglorifikaw kal-misteru tal-Verġini Om. Mill-għadu qadim nibtet il-qerda mill-ġuf safi ta' Bint Sion, tnissel dak illi jitmana bil-ħobs tal-anġli u feġġet għan-nisel tal-bnedmin kollha is-salvazzjoni u slim. Il-grazzja li ħaditilna Eva natatilna lura mill-ġdid f'Marija. Fija Om il-bnedmin kollha il-maternità mifdija mid-dnub u l-mewt tinfetaħ għad-don tal-ħajja ġdida. Fejn kotrot il-ħtija, kotrot fuq li kotrot il-ħnina tiegħek. F'Ġesu Kristu il-feddej tagħna. Bih il-qtajja tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobar tiegħek. Flimkien ma tagħhom u tal-ġemma tal-qaddisin ilqa' nitolbuk dan it-tifħir tagħna. Waqt li aħna nistennew jiġi, intennulek qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola ta' smawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola ta' smawiet. Qaddis tassew int mulej, inti il-għajn ta' kull qudusija. Għadda salek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa il-kalċi reġa' jgħaddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerred għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajrax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed li lna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar mulej ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawli tas-sebħ tiegħek u ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini imqazza u Alla Marija ma' San Ġusepp mal-Apostli u l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox
flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missejna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-dunubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġib iżda eħlisna mid-dani. Mulej eħlisna minn kull dani. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem id-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw fil-għena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom il-paċi tiegħi, mulej tħares lejn id-dnubiet tagħna. Iżda ħares li l-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha slim u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla. Dan hu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenjejn dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tqarbinna bl-ikel tas-sema, fil-ħnina tiegħek mulej għatina islim biex bl-imsiebaħ mixawla fidejna nistennew u nilqgħu kif jixraq
Lil-libnek il-Aziz li ġej fostna, li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom, U miegħek ukoll. u jibirikkom il-mulej Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Naslu fit-tmiem il-Quddisa tal-lum, immexxija minn Don Ruben Gawċi. It-talba ta' Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakkarkom li għada lejlet il-miliet u nar il-miliet inħeġġukom tinaqdu magħna ċ-ċelebrazzjonijiet immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Katedral ta' San Pawl fl-Imdina. Il-funzjonijiet huma miftuħa għal pubbliku skont il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u dawn se jixxandru fuq TVM, knisja.mt u newsbook.com.mt. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' t-talb tagħna, eħles għenna u jaqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u jrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi aħfirna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-ewwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw nikkonsidew fl-ewwel misteru minn tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun Alla. Missierna li inti f'isma wieħed jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum, ħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex f'tiġrib iżda ħlisna mid-denni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija il-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija il-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija il-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija il-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija il-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija il-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija il-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija il-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu
li twilet għalina u jrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfirna d-dunubietna, eħlisna minn nar tal-infern, hu l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment li dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw u nikkonsidraw it-tieni misteru minn tal-ferħ meta Sittina Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missejna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la daħħalniex f'tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slim għalik Marija bil-grazz semmem lija il-molej miegħek imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazz semmem lija il-molej miegħek imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazz semmem lija il-molej miegħek imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazz semmem lija il-molej miegħek imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazz semmem lija il-molej miegħek imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazz semmem lija il-molej miegħek imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazz semmem lija il-molej miegħek imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazz semmem lija il-molej miegħek imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazz semmem lija il-molej miegħek imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazz semmem lija il-molej miegħek imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu s-Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' it-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi aħfrilna d-dunubietna ħarisna minn nar tal-infern hu l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk kollha li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twieled fil-għar ta' Betlem. Missejna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slim għalik Marija bil-grazz semmem lija l-molej miegħek imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazz semmem lija l-molej miegħek imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazz semmem lija l-molej miegħek imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazz semmem lija l-molej miegħek imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazz semmem lija l-molej miegħek imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazz semmem lija l-molej miegħek imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazz semmem lija l-molej miegħek imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin
issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-malejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-malejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-malejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu aħfirna d-dunubietna ħarsna minn nar tal-infern. Kull ġenna li kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-raba misteru tal-ferħ meta Sidna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfirna d-dunubietna, ħarsna minn nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk kollha li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tal-ferħ meta Sidna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denji, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana men. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija mal-ejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana men. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija mal-ejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana men. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija mal-ejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana men. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija mal-ejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana men. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija mal-ejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana men. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija mal-ejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana men. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija mal-ejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana men. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina, urid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfirna d-dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern. Ħul ġenna l-erħ kollha, speċjalment il-dawk kollha li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik. Lilek ngħidu għaliex aħna t-turfnati u li teva. Lilek nitnedu aħna u nibku u nolfqu f'dan il-wid ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina war dan it-turfnament lil Ġesu. Frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina, u pija, u ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikun li tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom u mulej il-mistier ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistieħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-ħaġeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull faħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħanina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdisija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina.
Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rebta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġini. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana imnisla mingħajr l-ewwel teba'. Itlob għalina. Sultana imtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Ħat l-inna għaddejja tiegħek, mulej Alla, nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija, dejjem verġini, nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel, Arkanġelu. San Mikiel Arkanġelu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe. Slim għalik, ħarriż tal-feddej u għarrus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missieħ għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja, il-ħniena u l-koraġġ u ħarisna minn kull dani. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Torokku, Itlob għalina. San Pawl Missina, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adriadata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu lill-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna it-tifkija tal-passjoni tiegħek għatina. Nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbijek Alla, imbijek l-isem imqaddes tiegħu, imbijek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbijek l-isem ta' Ġesu. Imbijeka il-qalb qaddisa tiegħu, imbijek id-dem għażiż tiegħu, imbijek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbijek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbijeka l-kbira Omm Alla Marija Santissima, imbijeka l-imqazza u l-Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbijek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbijek l-isem ta' Marija Verġini u Omm, imbijek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbijek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.